Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ekkew nitolbu ħalli nibdew din il-lezzjon billi nitolbu l-Ispiritu ta' Alla jinżel fuqna. Missir Qaddisa ħna nfaħruk u nberkuk għaliex fit-tjubija tiegħek inti jogħġbok tkellimna permezz ta' ibnek Ġesu Kristu l-Verb tiegħek li sar wieħed minna biex jammar fostna sabiex ikellimna fuqek u jurina l-imħabba kbira li inti għandek lejna. Nitolbuk mulej sabiex f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-kelma hekk f'din il-lezzju li ħanaqsmu flimkien inti tibgħat fuqna l-Ispirtu tiegħek. Ħalli dawlinna l-moħħ tagħna jkebbes il-qalb tagħna. Ħalli l-kelma li inti tixtieq twassilna llum tkun kelma li tkompli tgħinna fil-mixja tagħna warajk, ħalli nsiru aktar dixxipli denji tal-persuna għażiża tiegħek. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Hekk is-silta tal-Evanġelju li ħanaqsmu flimkien illum hija meħuda mill-Evanġelju skont San Mark, ħammorru fil-bidunet fil-kapitlu 1, versi 29 sa 34, mela chapter 1, verses 29 sa 38. L-ewwel ħanaqraw is-silta imbagħad ngħaddu għat-tappi differenti tal-lezzju. Ħarġu mis-sinagoga u baqa' sejjer ma' Ġakbu u Ġwanni għand Indri għand Xmun u Indri. Issa il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda bid-deni u malajr qalulu biha. Resaq leja qabada minn ida u qajjimha u d-deni ħallija u bdiet isservihom. Fil-għaxija mbagħad fi nżul ix-xemx ħadulu qudiemu lil daw kollha li kienu morda jew li kienu maħkuma mix-xitan. U quddiem il-bieb inġabret il-belt bi ħġara u fejjaq ħafna morda minn kull xorta ta' mart u ħareġ għad kbir ta' xjaten li hu ma kienx iħallihom jitkellmu għax huma kienu jafu min kien. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Hekk ħarsa ħafifa lejn l-ewwel kapitlu tal-Evanġelju skont San Mark li minnu hija meħuda din is-silta, torina li Ġesu kontinwament f'moviment. Allura pereżempju jekk nieħdu l-ewwel kapitlu nieħdu il-vers 9 naqraw illi f'dawk li jiem Ġesu ġie minn Nażaret. Fil-vers 12 naqraw l-Ispirtu ħarreġ il-Ġesu fid-deżert. Fil-vers 14 wara li arrestaw il-Ġwanni Ġesu mar il-Galilea. Vers 16 waqt li kien għaddej ma' xatt il-baħar tal-Galilea. Il-vers 19 wara li mexxa ftit ieħor ra lil Ġakbu ta' Zebedew u l-ħuħ Vers 35 qabel ma żerna qam ħareġ u mar f'post imwarrab. Vers 39 u Ġesu dar il-Galilea kollha jippridka fis-sinagogi tagħhom. L-istess fil-bidu tat-tieni kapitlu naqraw meta wara xi ġranet daħal Kafarnawm. L-istess fil-vers 13 reġa' ħareġ lejn xatt il-baħar. Hekk daw in-noti ta' moviment huma frott tal-pinna tal-Evanġelista San Mark. Li bihom rid jurina li Ġesu dejjem on the move, u veru, dejjem għaddej bix-xewqa li wassal is-saltna ta' Alla fi qlub ta' aktar bnedmin. Allura jekk nibdew mill-vers 14 tal-ewwel kapitlu sal-episodju li ħan nikkonċentraw fuq illum, ninnutaw progress imbagħad li jurina kif bil-mod il-mod l-ispazju jew it-territorju li jissemma jibda jsir partikolarment ridott u wiċken. Ħa nispjega ftit qed ngħid. Jekk nieħdu il-versi 14 u 15 l-ewwel insibu lil Ġesu fil-Galilea, territorju wiesa'. Jekk nimxu ftit ieħor fil-versi 16 sa 20 il-Galilea issir aktar ikkonċentrata, allura naqraw il-baħar
tal-Galilea. Jekk nimxu ftit ieħor mill-versi 21 sa 28, il-lokalità issir iżgħar u allura ħaniġġu f'Kafarnaum li huwa wieħed mill-ibliet tal-Galilea. U jekk nimxu ftit ieħor ħansibu ruħna fis-sinagoga ta' Kafarnaum, araw l-ispazju, it-territorju qiegħed dejjem jiċkien. Imbagħad fil-vers 29 mis-sinagoga Ġesu jmur f'post iżgħar, imur fid-dar ta' Xmun u Indri. Sakemm fil-vers 31 mid-dar Ġesu jidħol propju fil-kamra fejn kien hemm il-mara fis-sodda. Mela l-ewwel dejna bil-Galilea xi ħaġa wiesa, nibqgħu niffukaw isu San Mark għandu kamera jibda perspettiva wiesa wide angle sakemm jibda jiffoka, isir makro u jispiċċa fis-sodda ta' din il-mara. Hekk interessanti ħafna li nutaw ftit dan il-moviment. Wara ir-rakkont tas-sejħa allura tal-ewwel dixxipli li nsibuh fil-bidunet tal-Evanġelju ta' San Mark, dixxipli Ġesu sejħilhom sabiex jimxu warajh, l-Evanġelista jgħaddi biex jagħtina ġurnata sħiħa ta' Ġesu li tinawgura il-Ministeru ta' Ġesu. Din il-ġurnata tibda f'jum is-Sibt filgħodu permezz ta' miraklu li permezz tiegħu Ġesu jfejjaq raġel li kien maħkum minn spirtu ħażin, il-miraklu jsir fis-sinagoga. Imbagħad il-ġurnata titkompla bil-fejqan ta' il-mara ta' Xmun. Aktar tard imbagħad finżul ix-xemx in-nies jieħdu għan Ġesu il-morda tagħhom sabiex ifejjaqhom u biss imbagħad fil-vers 35 fejn San Mark jindika li beda jum ġdid. Il-kuntest ta' dan il-jum jinkludi l-ewwel is-sinagoga, imbagħad Ġesu jidħol fid-dar u wara Ġesu imur f'post imwarrab jew deżert sabiex jitlob. Nistgħu ngħidu għalhekk li hemm dialettika pubblika u privata f'dan il-moviment ta' Ġesu, fejn dak tal-ewwel jiġifieri id-dera pubblika ta' Ġesu toħloq pressjoni fuq tat-tieni, jiġifieri fuq il-ħajja privata tiegħu. Il-ħajja pubblika ta' Ġesu toħloq pressjoni fuq il-ħajja privata tiegħu. Dan il-jum, is-Sibt, jinvolvi it-turija demostrazzjoni tal-qawwa ta' Ġesu bħala għalliem, l-ewwel permezz tal-konfrontazzjoni tiegħu mal-ispirti ħżiena, imbagħad permezz tal-fejqan ta' il-mara ta' Xmun, u wara permezz ta' mirakli oħra ta' eżorċiżmi, fejn daw kollha juru l-qawwa, l-awtorità ta' Ġesu li tikkonferma mbagħad il-qawwa tal-kelma tiegħu bħala għalliem. Dan il-jum tas-Sibt mela jibda u jintemm anke b'eżorċiżmu, l-ewwel fis-sinagoga, imbagħad nies li kienu maħkuma minn spirti ħżiena li jittieħdu quddiem Ġesu sabiex ifejjaqhom. Fil-fatti f'San Mark kollox għandna 4 rakkonti ta' eżorċiżmi, anke jekk fil-fatt il-kelma eżorċiżmu ma tissemma għad f'dan l-Evanġelju. L-ewwel fil-kapitlu 1, versi 21 sa 28, għandna r-raġel bi spirtu mniġġes fis-sinagoga ta' Kafarnaum. Imbagħad nibqgħu fl-ewwel kapitlu fil-vers 34 naqraw kif flaxija Ġesu ħareġ għad kbir ta' xjaten minn kull xorta ta' mart. Imbagħad jekk imorru fil-kapitlu 5 versi 1 sa 20 għandna l-imxajtan ta' Gerasa. Jekk nimxu ftit ieħor fil-kapitlu 7 versi 24 sa 30 niltaqgħu mal-mara Siro-Feniċja li tmur tinterċedi għal binta quddiem Ġesu, binta li kellha xitan. Imbagħad fil-kapitlu 9 versi 14 sa 29 għandna t-tifel li kien maħkum minn spirtu mniġġes. Fil-bidu tal-Evanġelju wkoll fil-kapitlu 1 vers 39 flimkien ma' daw il-mirakli għandna wkoll ġabra fil-qosor tal-Ministeru ta' Ġesu fejn naqraw hekk. Ġesu dar il-Galilea kollha jippriedka fis-sinagogi tagħhom
u joħroġ ix-xjaten. Mela San Mark jagħti importanza kbira hekk lill-eżorċiżmi. Fil-fatti San Mark huwa l-uniku evanġelista fost l-erba' li jippreżenta miraklu ta' eżorċiżmu bħala l-ewwel fost il-mirakli li Ġesu jwettaq. Mela San Mark l-ewwel miraklu ta' Ġesu jippreżentah bħala miraklu ta' eżorċiżmu. Għaliex? F'San Mark Ġesu jsejjaħ lix-xitan bħala raġel b'saħħtu. Ġesu jgħid biex tidħol tisra id-dar ta' raġel b'saħħtu l-ewwel tittorbtu għax inkella mhux se jħallik tisirqu. Mela Ġesu jsejjaħ lix-xitan raġel b'saħħtu. Imma l-Ministeru ta' Ġesu kien li jorbot lil dan ir-raġel b'saħħtu u biex torbot raġel b'saħħtu tkun aktar b'saħħtek mir-raġel b'saħħtu. Mela hekk Ġesu isejjaħ lix-xitan raġel b'saħħtu u rridu nagħtuh importanza dan it-titlu. Ġesu wera l-Evanġelista jorina li Ġesu kien ħafna aktar b'saħħtu mix-xitan, mhux veru, għaliex b'dak li jagħmel hekk rabat ix-xitan. Dan l-episodju tal-ewwel miraklu ta' eżorċiżmu għandu funzjoni kristoloġika ċara, mela jservi biex jurina anki minnu Ġesu, l-identità ta' Ġesu, li diġà tħabbret lilna mhux biss fl-ewwel vers tal-Evanġelju, imma wkoll fl-episodju tal-Mamudija fejn il-leħen mis-sema jiddikjara li Ġesu kien liben għażiż. Imbagħad l-identità ta' Ġesu tiġi mtennija mill-ispirtu ħażin fis-sinagoga ta' Nażaret li meta ra li Ġesu beda jgħajjat u jgħid aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret ġejt biex teqridna, jiena naf min inti il-Qaddis ta' Alla. Mela x-xitan fil-bidu tal-Evanġelju jagħmel ukoll il-proklamazzjoni, id-dikjarazzjoni tiegħu fuq Ġesu. Wara din il-konfrontazzjoni bejn Ġesu u x-xitan hekk fil-bidu tal-Evanġelju, San Mark imbagħad fil-kapitlu 1 versi 29 sa 31 jgħaddi biex jagħtina r-rakkont tal-fejqan ta' il-mara ta' Xmun li kif għedna huwa episodju li ambjenta ruħu f'jum is-Sibt. Hekk jidher li mhux b'kombinazzjoni li San Mark jenfasizza l-fatt li l-ewwel żewġ mirakli ta' Ġesu, jiġifieri l-eżorċiżmu fis-sinagoga segwit mill-fejqan ta' il-mara ta' Xmun iseħħu f'jum is-Sibt. Ġesu se jiġi ppreżentat bħala figura kontroversjali mill-bidunet tan-narrattiva ta' San Mark, għalkemm il-kontroversi fuq jum is-Sibt ma jqumux qabel il-kapitlu 2 versi 23 sal-kapitlu 3 vers 6. X'inhu l-importanza tas-Sibt? Is-Sibt kien is-simbolu tas-serħan eskatoloġiku, is-serħan mela li Alla kellu jagħti jew ix-xalom kif isejħu il-lut il-paċi li Alla xi darba kellu jagħti lill-poplu tiegħu. Hekk il-Fariżej kienu jemmnu li l-Messija kellu jiġi u miegħu jġib miegħu dan iż-żmien ta' paċi. U allura x-xewqa għas-Sibt kienet xewqa sabiex tiġi tasal is-saltna ta' Alla. Għalhekk il-fatt li Ġesu beda l-ħidma tiegħu ta' fejqan f'jum is-Sibt irridu nqisuha bħala ġest intenzjonat mill-Evanġelista sabiex juri kif Ġesu ġie propju biex iġib fostna is-serħan mhux ta' xi Sibt partikolari, imma tas-Sibt finali, żmien meta l-ħolqien jiġi meħlus mhux biss mid-tbatija imma anke mill-mart u l-mewt. U allura minn din il-perspettiva ma kienx hemm żmien aħjar li Ġesu seta' jagħżel sabiex ifejjaq lil din il-mara f'jum is-Sibt. Sfortunatament dak li Ġesu għamel der bħala il-ksur tal-liġi tas-Sibt u din ir-reazzjoni għal mirakli ta' Ġesu f'jum is-Sibt turi li dawk li ħaduha kontra Ġesu ma kienu fehmu xejn fil-fatti mit-tifsira vera tas-Sibt. Għaliex? Għax is-Sibt kellu jagħti serħan minn dak kollu li jtaqqal il-bniedem. Kif lanqas ma fehmu
li qudiemhom issa fil-fatti kien hemm dak li jsejjaħ lilu nnifsu bħala sit is-sibt. Hekk ħanifqu għal ftit ħalli issa ngħaddu għat-tieni tappa tal-lezzjoni dik li nsejħula il-meditazzjoni. Hekk nirriflettu ftit anki fuq daw il-punti li semmejna s'issa. Hekk se ngħaddu issa għal meditazzju tappa oħra fil-lezzju fejn issa ħanitlu aktar fil-profond tad-silta li fuqha qegħdin nimmeditaw. Hekk l-episodju f'San Mark, silta kapitlu 1 versi 29 sa 34, tibda b'nota li fiha l-Evanġelista San Mark jinfurmana li jekk kif Ġesu temm dak li kellu jagħmel fis-sinagoga ta' Kafarnaum f'jum is-sibt naqraw ħarġu mis-sinagoga u baqa' sejjer ma' Ġabu Ġwanni Anċmun u Indri. Ġesu mela jinsab fil-preżenza tal-ewwel 4 dixxipli li huwa kien għadu kemm sejjaħ sabiex jimxu warajh. Minkejja li San Mattew u San Luqa li wkoll jagħtuna dan ir-rakkont iħallu barra l-ismijiet ta' daw id-dixxipli li kienu ma' Ġesu f'din l-okkażjoni. Daw l-4 dixxipli Ġabu, Ġwanni, Pietru u Indri jerġgħu jidhru flimkien fil-kapitlu 13 ta' San Mark, li huwa l-kapitlu li jagħtina id-diskors eskatoloġiku ta' Ġesu, id-diskors fuq l-aħħar. Hemmhekk ukoll nintaqgħu ma' Pietru, ma' Ġabu, ma' Pietru Indri, Ġabu u Ġwanni, żewġ pari ta' żewġ aħwa. Interessanti imbagħad li Pietru, Ġabu u Ġwanni jissemmew fit-3 episodji oħra flimkien ma' Ġesu. Jissemmew l-ewwel fil-miraklu tal-qawmien tat-tifla ta' Ġajru fil-kapitlu 5, jissemmew fl-episodju ta' trasfigurazzjoni ta' Ġesu fil-kapitlu 9 u jissemmew ukoll fl-episodju tal-agonija ta' Ġesu fil-ġnien fil-kapitlu 14. Il-fatt li San Mark infurmana li Ġesu mar Anċmun u Indri, jiġifieri fid-dar tagħhom, toħloq ftit tal-problema għaliex l-Evanġelista San Ġwan fil-kapitlu 1 vers 44 naqraw li Pietru u Indri fil-fatti kienu minn Betsajda, mhux minn Kafarnaum, hawnhekk ninsabu f'Kafarnaum. San Ġwan fil-bidu tal-Evanġelju jgħidilna li Pietru u Indri kienu minn Betsajda. U allura xi studjużi bħas-soltu jippruvaw isolvu din il-problema. Pereżempju xi ħud isostnu li minħabba li Xmun u Indri kienu sajjieda, dawn faċilment kien ikollhom aktar minn dar waħda skont il-bżonn tax-xogħol tagħhom. Studjużi oħrajn iżommu li wara li Pietru iżżewweġ seta' mar joqgħod Kafarnaum, biddel il-post minn Betsajda għal Kafarnaum. Diffiċli nkunu nafu u nippruvaw daw it-teoriji. Dak li hu l-aktar ovvju hu li mis-sinagoga ta' Kafarnaum għad-dar ta' Pietru ma jidhirx li kien hemm wisq bogħod. Tal-inqas din hija l-impressjoni li jagħtina San Mark meta fil-bidu tar-rakkont jgħidilna hekk: ħarġu mis-sinagoga u baqa' sejjer ma' Ġabu Ġwanni Anċmun u Indri donnu id-distanza kienet żgħira. Fatti jekk tmorru Kafarnaum mis-sinagoga jieħdukom fid-dar ta' Pietru nindunaw kemm hija żgħira id-distanza. Interessanti li traduzzjoni bil-Malti tal-Aqda Biblika Maltija tħalli barra kelma importanti hawnhekk. Fit-test Grik għandna il-kelma hjutus li
bil-Malti tiġi tradotta minnu fih, immedjatament, bla telf ta' żmien, bla telf ta' żmien. Fl-ewwel kapitlu din il-kelma San Mark juża 8 darbiet. 8 darbiet hija kelma importanti mela għal dal-Evanġelista. Fil-vers 10 naqraw hekk, minnu fih utila mill-ilma ras mewit jinfetħu. Fil-vers 12, imbagħad minnu fih l-Ispirtu ħarġu fid-deżert. Fil-vers 18, minnu fih telqu xbik u marru warajh. Fil-vers 20, minnu fih sejħilhom. Il-vers ta' wara 21, minnu fih f'jum is-sibt daħal fis-sinagoga u qatt jgħallem. Vers 23, u minnu fih kien hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spirtu mniġġes. Vers 29, minnu fih malli ħareġ mis-sinagoga, dan huwa l-vers tagħna, imbagħad ħanerġgħu niltaqgħu miegħu fl-istess episodju fil-vers 30 fejn naqraw il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda bid-deni u minnu fih qalulu biha. Din il-kelma minnu fih li qed naraw tintuża 8 darbiet fil-bidu tal-Evanġelju ta' San Mark tagħti sens ta' urġenza. M'hemmx żmien nitilfu. U allura tgħin ukoll għas-sens ta' progress maġġel fl-episodji li nsibu fil-bidunet tal-Ministeru ta' Ġesu. Fil-każ tagħna donnu kien hemm ċertu urġenza sabiex mis-sinagoga Ġesu li kien akkumpanjat mill-4 dixxipli imur minnu fih mingħajr telf ta' żmien, mingħajr ma jmur imkien aktar fid-dar ta' Xmun u Indri. L-arkeoloġija kixfet dak li aktarx huma l-fdalijiet ta' din id-dar ta' Pietru, rib is-sinagoga ta' Kafarnaum, taħt il-fdalijiet ta' knisja antika li kienet inbniet f'dan il-post biex tfakkar propju din l-okkażjoni. Din id-dar, għadna nistgħu naraw il-ruins tagħha, tikkonsisti f'numru ta' kmamar żgħar mibnija fuq il-blat imdawrin minn bitħa miftuħa. Id-dar, oikjan bil-Grik, hija tema importanti f'San Mark. U tissemma tant drabi bħala l-post fejn Ġesu seta' jkompli jiltaqa' privatament mad-dixxipli biex ikompli jispjegalhom. Ħanagħtu xi eżempji, daw qed nagħtuhom biex meta naqraw it-test niġu konxi kemm l-Evanġelisti jkollhom noti partikolari, aktar ma jirrepetuhom, aktar jagħtuhom importanza. Pereżempju, jekk imorru fil-kapitlu 7, vers 17, naqraw hekk. Meta Ġesu ħalla n-nies u daħal id-dar, id-dixxipli tiegħu staqsewh fuq il-parabola. Jekk imorru fil-kapitlu 9, vers 28 naqraw, meta mbagħad Ġesu reġa' daħal id-dar, id-dixxipli tiegħu staqsewh rasu u rashom, għaliex ma rnexxinix inkeċċuh, qed jitkellmu fuq l-episodju ta' meta d-dixxipli ma rnexxilhomx ikkeċċu lix-xitan. Jekk nibqgħu fil-kapitlu 9 vers 33 naqraw, waslu Kafarnaum u meta kienu d-dar staqsihom x'kontu qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq. Jekk imorru fil-kapitlu 10 vers 10 naqraw x'ħin daħlu d-dar id-dixxipli reġgħu staqsew fuq dan u qalilhom. Taraw il-motiv hija tema kważi, f'San Mark id-dar hija tema teoloġika. Xi studjużi huma tal-fehma li daw ir-referenzi għad-dar f'San Mark imorru lura u jirreferu għall-istess silta għal din id-dar ta' Xmun u Indri, id-dar li kien hemm f'Kafarnaum. Però ma jidhirx li dan huwa l-każ, imma jidher illi ir-referenzi għad-dar huma jagħmlu parti mir-redazzjoni mill-pinna tal-Evanġelista li tagħmel parti mit-teoloġija tiegħu fejn huwa jrid jippreżenta s-separazzjoni bejn id-dixxipli u l-folla fejn Ġesu seta' jkun waħdu mad-dixxipli ma' dawk li huwa għażel sabiex ikunu miegħu ħalli jkompli jispjegalhom. Wara d-dettalji li mis-sinagoga ta' Kafarnaum jeħduna fid-dar ta' Xmun u Indri naqraw hekk, vers 30. Issa il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda bid-deni u malajr qalulu biha. Interessanti li hawnhekk qed tissemma il-mara ta' Xmun, il-kunjata.
Nistgħu niċċajtaw ftit anki fil-lezzju jgħidu Pietru għalhekk tradih il-Ġesu biex ipattijilu tal-li fejjaqlu l-kunjata. Insellmulhom kollha minn hawnhekk il-kunjati eżis. Mela hawnhekk tissemma il-kunjata il-mara ta' Xmun, però ma tissemmix il-mara ta' Xmun f'dan l-episodju. Ninnutaw li din il-mara il-mara ta' Xmun hija mara bla isem. Minflok hija tiġi ippreżentata permezz ta' relazzjoni tagħha ma' Xmun, il-mara ta' Xmun. Il-fatt li din il-mara hija bla isem hija karatteristika tal-mod kif jiġu preżentati n-nisa f'erba' episodji ta' fejqan li fihom dejjem huma involuti n-nisa f'San Mark. San Mark għandna 4 mirakli ta' fejqan ta' nisa, kollha bla isem. Fil-kapitlu 1 għandna din il-mara ta' Xmun. Fil-kapitlu 5 għandna il-mara li kienet bagħti bit-tnixxija tad-demm. Fl-istess kapitlu 5 għandna it-tifla ta' Ġajru li qatt ma nsiru nafu x'isima, u fil-kapitlu 7 għandna it-tifla tal-mara Siro Feniċja li dillhom tmur tinterċedi għal binta. Lanqas ma nsibu referenza għar-raġel ta' il-mara ta' Xmun. U dan in-nuqqas jista' jimplika, jista' jagħtina indikazzjoni li din il-mara kienet armla. Għaliex? Għaliex in-nisa ħafna drabi fl-Iskrittura jiġu identifikati permezz ta' relazzjoni tal-isem tar-raġel tagħhom. Fil-Vanġelu pereżempju Marija li żewġet il-Ġuseppi, dejjem ir-relazzjoni mar-raġel. M'hemmx lanqas kif għedna referenza għal bint din il-mara, allura il-mara ta' Xmun. Laqqas l-isem tagħha ma jgħidilna l-Evanġelista. Però hemm nota fit-Testament il-Ġdid fejn tissemma l-mara ta' Pietru. Jekk imorru fl-ewwel ittra ta' San Pawl il-Korentin, kapitlu 9, vers 5, San Pawl jagħmel referenza għall-mara ta' Pietru, naqraw hekk. M'għandniex dritt li jkollna mara nisranija magħna bħall-apostli l-oħra u l-aħwa tal-mulej u kefa Pietru, mela San Pawl qed jurina li kien jaf li Pietru kien miżżewweġ u li donnu din il-mara tiegħu kienet takkumpanja lil Pietru fil-vjaġġi apostoliċi tiegħu. Il-fatt li tissemma il-mara ta' Xmun fl-episodju li qegħdin nimmeditaw fuqu jurina li skont San Mark Pietru kien diġà miżżewweġ meta ltaqa' ma' Ġesu, mhux hekk? U San Klement Alixandra, wieħed mill-padres tal-Knisja, jinfurmana li kien jaf saħansitra li l-mara ta' Pietru mietet martri. Għandna anki xhieda barra mill-Iskrittura mela fuq din il-mara. Interessanti ninnutaw kif kienu d-dixxipli li minnu fih qalu lil Ġesu bom il-mara ta' Xmun li kienet fis-sodda bid-deni. Kif ħanaraw bosta morda fl-Evanġelju ma jmorrux direttament huma għand Ġesu, imma jkunu persuni oħra li jieħduhom għand Ġesu, jew li jinfurmaw lil Ġesu bihom. Bħalma jiġri hawnhekk kienu d-dixxipli li qalu lil Ġesu li f'din id-dar kien hemm din il-mara marida. Tajjeb ninnutaw li minn barra Ġesu u allura u l-4 dixxipli li kienu miegħu il-mara ta' Xmun hija l-unika persuna li tiġi identifikata li tissemma wkoll f'dan l-episodju. Fil-fatt din hija l-ewwel minn 4 stejjer f'San Mark li jitrattaw mirakli favur in-nisa. Jekk nistgħu nerġgħu nsemmuhom għandna din il-mara, imbagħad għandna l-istorja tat-tifla ta' Ġajru, il-mara bit-tnixxija tad-demm, imbagħad għandna it-tifla tal-mara Siro Feniċja li Ġesu fejjaqa mill-bot. Ġesu ma marx għand din it-tifla, imma Ġesu li faħħar il-fidi ta' din il-mara pagana ifejjaq il din it-tifla mill-bot. Imbagħad xi ħaġa oħra li ninnutaw hija dan qegħdin nagħmluh biex is-silta biex napprezzawha mhux bil-forsi rridu niżolawha weħidha.
Imma kull silta tal-Evanġelju jridu narawha f'kuntest aktar wiesa'. U hemmhekk napprezzaw aktar kif l-Evanġelisti jinżġu bit-silla. Pont ma' pont u jagħtuna xi ħaġa sabiħa. Fil-fatti nistgħu ngħidu wkoll il-fejqan ta' il-mara ta' Xmun huwa l-ewwel fejqan fis-serje ta' 8 stejjer oħra ta' fejqan li nsibu fl-Evanġelju ta' San Mark. S'issa rajna 4 fejqan ta' nisa. Ma fil-fatti San Mark għandu 8 stejjer ta' fejqan biex insiru konxji tagħhom ħansemmuhom. L-ewwel għandna il-miraklu ta' il-mara ta' Xmun fil-kapitlu 1. Imbagħad fl-istess kapitlu wara għandna il-fejqan ta' raġel Lebrus. It-tielet fil-kapitlu 2 għandna l-fejqan ta' raġel mifluġ li niżluh mis-saqaf u wasluh quddiem Ġesu. Ir-raba' għandna il-fejqan ta' raġel bidu nixfa fil-kapitlu 3. Il-ħames għandna il-fejqan tal-mara bit-tnixxija tad-demm fil-kapitlu 5. Imbagħad għandna l-fejqan ta' raġel trux u mbikkem fil-kapitlu 7. Is-seba' miraklu huwa il-fejqan ta' raġel ama f'Betsajda fil-kapitlu 8. U it-tmien miraklu huwa ta' fejqan huwa l-fejqan tal-ama ta' Ġeriko fil-kapitlu 10. Mela għandna 8 mirakli ta' fejqan fl-Evanġelju skont San Mark. Tajjeb ukoll inkunu nafu illi ir-rakkonti tal-mirakli ta' f'San Mark, jiġifieri rakkonti ta' eżorċiżmi, ta' fejqan, ta' qawmien mill-mewt, mirakli fuq in-natura, jokkupaw 200 vers. 200 vers fl-Evanġelju ta' San Mark. Allura jokkupaw aktar mir-rakkonti tal-passjoni u jiffurmaw prattikament daw il-mirakli nofs l-Evanġelju qabel ma nsibu l-Ġesu fid-daħla ta' Ġerusalem. Minkejja dan il-mirakli mbagħad ftit jilagħbu importanza fit-tieni parti ta' dal-Evanġelju. Dal-Evanġelju inqasam fit-2, kapitlu 8, l-istqarrija ta' Pietru f'Ċesarija ta' Filippu. Wara din l-istqarrija fil-fatt insibu biss 3 rakkonti ta' mirakli. L-ewwel għandna il-miraklu tat-tifel li kellu fih xitan, imbagħad għandna il-miraklu tal-ama ta' Ġeriko u t-tielet għandna l-miraklu tas-saħta fuq is-siġra tat-tin. Għal San Mark il-mirakli li sejħilhom dinamis, allura ħidma ta' qawwa, mhumiex meqjusin per se mhumiex meqjusin bħala prova tad-divinità ta' Ġesu biss. Għaliex? Għaliex fid-diskors eskatoloġiku Ġesu jgħid illi messiji folozz li jiġu f'ismu ħajkollhom ukoll is-seta li jagħmlu mirakli, mela rridu noqogħdu attenti anki kif ninterpretaw il-mirakli ta' Ġesu. Nixtieqkom ukoll ninnutaw xebħ kbir li hemm bejn il-miraklu tal-fejqan ta' il-mara ta' Xmun u l-miraklu tal-qawmien tat-tifla ta' Ġajru. Għandna 3 affarijiet li huma komuni. L-ewwel, iż-żewġ mirakli jseħħu ġewwa dar, kemm għall-mara il-mara ta' Xmun kif ukoll it-tifla ta' Ġajru. Fiż-żewġ episodji Ġesu jaqbad kemm lill-mara kif ukoll it-tifla minn idejhom, issa nitkellmu fuq dan id-dettall, u fiż-żewġ mirakli, fiż-żewġ każi jiġi servut l-ikel. Fl-ewwel episodju fir-rakkont tal-fejqan ta' il-mara ta' Xmun, l-ikel jissejjaħ b'mod impliċitu. Issa nispjegaw. Fil-waqt li fil-miraklu tat-tifla ta' Ġajru Ġesu jitlobhom biex jagħtuha tikol. Mela għandna din il-mara li kienet fis-sodda bid-deni. Id-deni f'dak iż-żmien kien meqjus bħala marda aktar milli sintomu ta' xi ħaġa oħra. U s-severità l-illa tad-deni ta' din il-mara li kienet fis-sodda jidher mill-fatt li hija ma kinitx kapaċi tqum u sservi lil dawn in-nies li kien ġest sagrosant fl-ospitalità tal-Orjent. Meta xi ħadd jiġi għandek, inti sservih
għandna l-Abram, dawk it-tlet messaġġieri li jiġu għandu u joffrilhom ilma biex jaslu saqajhom u xi ħaġa x'jieklu. L-Evanġelista San Mark jirrakkontanna il-miraklu permezz ta' vers wieħed biss, il-vers 31. Ħanerġgħu naqrawh. Ġesu resaq lejha, qabadha minn idha u qajjimha, u dden iħallija u bdiet isservihom. Ħanaraw ftit id-dettalji, il-verbi, l-azzjonijiet ta' dan il-vers. L-ewwel dettall huwa l-fatt li Ġesu resaq lejn din il-mara marida. Dan il-verb, proselton bil-Grik, jintuża spiss f'San Mattew, fatti San Mattew jużah 51 darba, fi waqt li San Mark jużah 4 darbiet, u hawnhekk huwa l-uniku darba fejn is-suġġett ta' dan il-verb huwa Ġesu. Ġesu li jersaq lejn din il-mara. Huwa sabiħ ħafna dan id-dettall li rridu nifqu ftit fuq u anki aħna fil-ħajja tagħna. Wara dan il-verb imbagħad insibu serje ta' verbi oħra qawwija f'dan il-vers 31. It-tieni verb li jintuża huwa Ġesu qabad lil din il-mara minn idejha, qabadha minn idejha. Fl-Evanġelju skont San Mark ser insibu serje ta' mirakli fejn Ġesu jwettaq daw il-mirakli billi jagħmel użu minn kuntatt fiżiku. Il-kuntatt fiżiku mal-persuna marida. Per eżempju, fi kapitlu 1 vers 41, ir-raġel Lebrus, Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu, irrid kun infejjaq. Kapitlu 5 vers 23, Ġajru jgħidlu hekk il Ġesu, bint iż-żejra waslet fl-aħħar, ejja qiegħed idek fuqha ħalli tfiq u tgħix. Ġajru jitlob il-Ġesu qiegħed idu jagħmel kuntatt fiżiku fuq din it-tifla. Imbagħad il-miraklu ta' tifla ta' Ġajru fil-vers 41 naqraw hekk. Ġesu qabdilha idea u qalilha talita jiġifieri tfajla qiegħed ngħidlek Fil-kapitlu 7 vers 32 naqraw. U ġabulu wieħed truxum bikkem u talbuh qiegħed idu fuqu mill-ġdid, jitolbu li qiegħed idu fuqu. Imbagħad Ġesu daħħal subajh f'widnejh, meslu l-sienu bir-riq tiegħu u tkompli altru li kien hemm kuntatt fiżiku. L-istess fil-kapitlu 8 vers 22 naqraw hekk. Waslu Betsajda u ħadulu qudiemu raġel ama u talbuh imissu. Araw, qed jirrepeti l-istess nota San Mark u talbuh imissu. Lil dan Ġesu ħadu barra mir-raħal, beżaqlu f'għajnejh, qiegħed idejh fuqu u staqsih qiegħed tara xi ħaġa. Mela għandna dan il-kuntatt fiżiku għaddej. L-istess fil-kapitlu 9 vers 27 li t-tifel li kellu fih xitan wara li x-xitan iħabtu ħafna u jħallih kważi mejjed lil dan it-tifel naqraw hekk. Ġesu qabdu minn idu, qajmu u hu waqaf fuq saqajh. Hekk ukoll naqraw fl-episodji li fihom huwa l-marid li tinbet fih ix-xewqa li jmiss lil Ġesu. Pereżempju, fil-kapitlu 5 dik il-mara li kienet bagħti bit-tnixxija tad-demm xtejt, jekk immiss imqar il-mantar tiegħu inkun infejqa. Hekk ukoll fil-kapitlu 6 vers 56 naqraw kull fejn kien jidħol firħula bliet jew kampanja kienu jqegħdu l-morda fil-pjazzezz u jitolbuh iħallihom imissu. Iħallihom imissu imqar tar fil-mantar. Kienu il-morda jitolbu l-Ġesu iħallihom imissu mqar tar fil-mantar. U dawk li kienu jmissuh kienu jfiqu. Hekk ukoll f'dan ir-rakkont ta' il-mara ta' Xmun, Ġesu qabadha minn ida u qajjimha. Issa biex napprezz għaliex San Mark itina daw id-dettalji mhumiex hemm għal xejn. Ir-rabbini Lut pereżempju fir-regoli tagħhom kienu jgħidu li meta tmur iżżur xi marid jew marida ma kienx permess li inti toqgħod bil-qiegħda jew fuq is-sodda ta' dak il-marid jew il-marida
jew fuq xi siġġu tiegħu jew tagħha. Minflok kellek toqgħod bil-wieqfa jew inkella tpoġġi fl-art. Hemm aktar minn hekk, ir-rabbini hemm Lut kienu jippretendu li rabbi ta' ċertu rispett, tinsewx rabbi mgħallem li kellu ċertu prestiġu fis-soċjetà, rabbi rispettat qatt ma kien se jaqbad mara barranija minn idea bħalma jagħmel Ġesu. Għalkemm għandna eżempji fil-letteratura ludija ta' rabbini li kienu jkunu rġiel li qabdu idejn ta' raġel ieħor u fejquh lil dan ir-raġel, però m'għandniex eżempji ta' rabbi li jaqbad idej xi mara biex ifejjaqa wisq aktar li jagħmel dan il-ġest f'jum is-sibt bħalma jagħmel Ġesu. It-tielet verb li jissemma fil-vers 31 mela l-ewwel rajna Ġesu jersaq lejn din il-mara, it-tieni jaqbdilha idejha, it-tielet u qajjimha. Il-fatt li Ġesu fejja għal kollox il din il-mara jidher mill-fatt li hija qamet isservihom. Kif naqraw diakonei autois bil-Grik. Hekk hija attività li kienet iġġib magħha, kienet titlob enerġija u mhux xi ħadd li kien fis-sodda bid-denni. Kif rajna sakemm kienet fis-sodda ma setax isservihom. Din il-mara tqum isservi hekk kif Ġesu jfejjaqa. Mela l-fatt li qamet isservihom hija prova li d-denni kien tassew telaqa. L-istess punt nerġgħu niltaqgħu miegħu meta Ġesu jgħid lill-familja ta' Ġajru sabiex jagħtu l-ikel lit-tifla li huwa kien għadu kien qajjem, mhux veru. Xi ħadd li jkun bid-denni marit jew mejjed mhux se jiekol meta tkun ma tiflaħx, l-aptit jinqatalek. Il-fatt li Ġesu jitlob il din il-familja biex lil din it-tifla jagħtuha tiekol huwa prova sinjal li l-miraklu kien seħħ tassew. Dak li hu interessanti ninnutaw hawnhekk huwa li l-verb qajjima egeiren bil-Grik għandu konnotazzjoni li twaqqaf persuna bil-wieqfa jew li terġa' trott lura s-saħħa ta' xi ħadd, karatteristika tar-rakkonti ta' San Mark. Imma dan huwa l-istess verb egeiren li San Mark juża għal qawmien ta' Ġesu. Meta San Mark qed jgħidilna Ġesu qabad il din il-mara minn idejha u qajjimha, dan l-istess verb bil-Grik huwa l-istess verb li San Mark juża meta jitkellem, meta jirrakkonta il-qawmien ta' Ġesu mill-mewt. Fil-fatti dan il-verb egeiren huwa karatteristika tar-rakkonti ta' fejqan li nsibu f'San Mark. Ħanatikom 3 eżempji. Dak ir-raġel li niżluh mis-saqaf. Ġesu jgħidlu dan huwa l-verb, aqbad frixek u mur lejn darek, kapitlu 2. Fil-kapitlu ta' wara, kapitlu 3, li r-raġel bidu nixfa Ġesu jgħidlu u ejja fin-nofs. Fil-kapitlu 10, lill-lama ta' Ġeriko in-nies qalulu għamel il-qalb, egejre, għamel il-qalb, qiegħed isejjaħlek. Mela, hekk kif id-denni ħalli għal din il-mara, inkomplu naqraw u bdiet isservihom. Dan huwa ir-raba verb. Mela l-ewwel Ġesu jersaq lejn din il-mara, it-tieni jaqbadha minn idejha, it-tielet iqajjimha, issa u bdiet isservihom. Il-verb il-Grik huwa diakonei, li għalkemm jintuża għal xi ħadd li jservi l-ikel jew li kien jaqdi fl-imwejjed, aktar tard dan it-terminu kien jirreferi għal ministeru fil-Knisja. Huwa terminu li minnu joħroġ il-kelma diakoni. Hawnhekk għandna l-verb minnu joħroġ anki in-nom diaknu, dawk li jservu. Dan il-verb li diġà ntuża f'San Mark fl-episodju tat-tentazzjoni ta' Ġesu, meta Ġesu jkun fid-deżert naqraw li l-anġli kienu jaqdu lil Ġesu fid-deżert. Kapitlu 1, vers 13. Jerġa' jintuża meta Ġesu jitkellem fuq tmexxija ideali bħala servizz umli lejn l-oħrajn u tal-missjoni tiegħu fil-kapitlu 10, vers 45 naqraw.
għax hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi, dan huwa l-verb, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għall-kotra. Mela, dan kollu jissuġġerixxi li aħna rridu nippruvaw nifmu dak li għamlet il-mara ta' Xmun meta qamet isservi bħala tweġiba propja tad-dixxipulat tad-dixxiplu veru lejn Ġesu. Li taqdi lill-mulej bħal għamlet din il-mara. Il-mara qamet u bdiet taqdi lill-mulej u l-dawk li kien hemm li flimkien jirrappreżentaw il-Knisja. Mela it-tweġiba l-fejqan kien il-qadi li hija it-tweġiba propju tad-dixxiplu lejn Ġesu. Is-silta mbagħad kompli f'dak li ġara fil-għaxija. Jgħidilna hekk, fil-għaxija finżul ix-xemx. Ninutaw dawn huma din il-frażi hija magħmula minn żewġ frażijiet l-istess. Fil-għaxija finżul ix-xemx, fil-għaxija u nżul ix-xemx. Inżul ix-xemx u fl-għaxija San Mark juża ħafna din l-istrateġija, jieħu żewġ frażijiet l-istess u jirrepetihom wara xulxin. Hija xi ħaġa tipika ta' dan l-Evanġelista. Ir-referenza ta' nżul ix-xemx hija importanti f'dan ir-rakkont. Għaliex issa ma' nżul ix-xemx qed jintemm il-jum tas-Sibt. Kif għedna dan il-jum kien il-jum tas-Sibt. Ma' nżul ix-xemx qed jintemm is-Sibt u allura qed jintemmu ir-restrizzjonijiet dwar ix-xogħol, dwar mixi, dwar movimenti u anki restrizzjonijiet ta' trasport li ġġor. U biss allura finżul ix-xemx lill-morda setgħu jinġiebu quddiem Ġesu. In-nies allura jgħidilna San Mark baqgħu jistennew inżul ix-xemx jispiċċa s-Sibt sakemm iġorru il-morda tagħhom. Il-mod kif il-Lut kienu jgħoddu il-jum kien jibda finżul ix-xemx, għalhekk is-Sibt kien jibda finżul ix-xemx tal-ġimgħa u kien jintemm finżul ix-xemx tal-għada. Mela is-Sibt kien jibda finżul ix-xemx tal-ġimgħa u jintemm finżul ix-xemx tas-Sibt fil-għaxija. Hija xena mill-isbaħ din ta' nżul ix-xemx f'San Mark. Hekk meta naqraw hekk, ħadulu qudiemu lil daw kollha li kienu morda jew li kienu maħkuma mix-xitan. Il-verb ħadulu qudiemu eferon fit-test Grik huwa fl-imperfett. Aħna meta naqraw it-traduzzjonijiet nitilfuhom daw. Meta naqraw it-test Grik nindunaw kemm huwa aktar rik. L-Evanġelji nkitbu kollha bil-Grik. U allura anki l-grammatika għandha tifsira teoloġika. Il-verb fil-Grik hawnhekk huwa fl-imperfett. Meta konna nagħmlu l-grammar kien jgħidulna l-imperfect huwa a continuous action in the past, azzjoni kontinwa fil-passat. Mela x'qed jgħidilna hawnhekk San Mark? San Mark mhux qed jgħidilna li meta niżlet ix-xemx in-nies tar-raħal qabdu xi marid tagħhom u ġabuh quddiem Ġesu. Darba, imma hawnhekk għandna azzjoni kontinwa. Bdew ġejjin u sejrin daw, imorru quddiem Ġesu bil-morda, imorru lura r-raħal, iġibu aktar morda jew xi ħadd li kien imxajtan, iġibu quddiem Ġesu, jerġgħu jmorru ġejjin u sejrin. Hija xena sabiħa. In-nies li ġennu wara Ġesu, in-nies li f'Ġesu raw xi ħadd li seta' jagħtihom tama ġdida, tama ġdida. Dan huwa dettall li rridu nifqu fuq ukoll f'din il-lezzjon. Xi ħaġa oħra li ridkom ninnutaw kważi hemm nota ta' esseġerazzjoni mbagħad fil-ġabra fil-qosor tal-attività ta' Ġesu f'daw il-versi tal-aħħar, il-versi 32-34. Hekk San Mark juża l-kelma ħafna jew kollha isimgħu. Ħadulu qudiemu lil dawk kollha li kienu morda jew li kienu maħkuma mix-xitan. Il-belt kollha. Sfortunatament it-traduzzjoni tal-Għaqda Biblika Maltija ħalli ta' barra din il-kelma, ħole bil-Grik, il-belt kollha. L-impatt allura universali tal-azzjonijiet ta' Ġesu huma enfasizzati bl-użu ta' frażijiet li jinkludu lil kulħadd. Il-morda kollha, il-belt kollha, fejja ħafna morda,
kull xorta ta' Mart. Taraw 4 darbiet kważi għandna din referenza. Hekk f'dan ix-xenarju sabiħ ta' nżul ix-xemx ta' din it-tama ta' daw il-mirakli sbieħ li Ġesu għamel ħanerġgħu nifqu ftit. Hekk u nimmeditaw u nħallu l-Ġesu ikompli jiltaqa' magħna f'din is-silta. Ek ħaniġu issa għal tappa oħra tal-lezzju l-operazzju. Ħanipruvaw issa naraw dettalji kollha li semmejna kif jitlaħmu fil-ħajja tagħna. Veru importanti li l-kelma nippruvaw illaħmuha fil-ħajja tagħna. Kif rajna s-silta tibda b'xena ta' tibdil mis-sinagoga li huwa l-kult, il-post tal-kult ta' Iżrael, toħodna ġewwa dar li ssir post ta' katakezi u tal-kult nisrani. Iżda kemm fis-sinagoga kif ukoll fid-dar fit-tnejn kien hemm il-preżenza tal-ħażen. Bħalma fis-sinagoga kien hemm l-ispirtu mniġġes li Ġesu keċċa minn dak ir-raġel, fid-dar, f'din id-dar kien hemm Mart, kien hemm id-deni. Rajna wkoll kemm tinħass l-urġenza li Ġesu jidħol f'din id-dar bl-użu tal-kelma minnu fih immedjatament. Anki l-fatt li minnu fih li Ġesu qalulu b'din il-mara. Mela hemm urġenza sabiex Ġesu jidħol f'din id-dar, jiltaqa' ma' din il-mara u hemm ukoll urġenza li Ġesu jiltaqa' magħna. Hekk li jiġi immedjatament fid-dar tagħna, fil-ħajja tagħna. Hekk għaliex anki aħna fil-ħajja tagħna għandna bżonn ħafna il-qawwa tal-fejqan tiegħu quddiem tant mar differenti li jitfaċċa f'ħajjitna. Hekk Mart li jitfana fis-sodda bħalma tefal din il-mara mhix nitkellem fuq il-Mart fiżiku, qed nitkellem fuq il-ħajja spiritwali tagħna. Fil-fatt ixtaqt illi nikkwota ftit dak li jikkummenta San Ġilormu fuq dan it-test. San Ġilormu jikkommenta hekk. Tista' timmaġina lil Ġesu wieqaf ħdejn is-sodda tiegħek u inti tibqa' rieqed? Hija xi ħaġa assurda jgħid li tibqa' fis-sodda quddiem il-preżenza ta' Ġesu. Fejn hu Ġesu? U diġà jinsapaw joffri lilu nnifsu lilna. F'nofskom jgħid hemm dak li intom ma tafuhx. Is-salt Natalla qiegħda f'nofskom. Il-fidi li tgħinna naraw il-Ġesu fostna. Jekk aħna maħniex kapaċi naqbdulu jdejh, jgħid San Ġilormu, ejjew nixteħtu f'riġlejh. Jekk aħna maħniex kapaċi nilħqu lir-rasu, ejjew naħslulu saqajh bid-dmuħ tagħna. L-indiema mbagħad jgħid hija l-fwieħa tas-Salvatur tagħna. U jkompli jgħid qed taraw kemm tiswa l-ħnina tas-Salvatur, id-nubiet tagħna jagħmlu riħat intent tas-sew. Dawn huma ħasrin. Minkejja dan, jekk aħna nindmu minn nubietna, dawn jiġu mibdulin fi fwieħa mill-mulej. Għalhekk jgħidilna ejjew nitolbu l-mulej jaqbdilna jdejna bħalma għamel ma' din il-mara. Sabiħu wkoll id-dettall li kienu d-dixxipli li informaw il-Ġesu fuq il-qagħda ta' din il-mara. Hekk aħna għandna bżonn persuni li jirrappreżentaw il-Knisja li bħal daw id-dixxipli jieħduna quddiem Ġesu. Bħalma ħadu dawk in-nies il dawk il-morda quddiem Ġesu. Dawk jirrappreżentaw il-katakisti tagħna, id-diretturi spiritwali tagħna, il-konfessuri tagħna, nies li bil-fidi tagħhom jieħduna quddiem Ġesu. Imma mbagħad iridu nkunu waħda li bil-fidi tagħna nieħdu persuni oħra quddiem Ġesu. U għalhekk huwa urġenti li Ġesu jidħol fid-dar tagħna.
ħalli jagħtina dan il-fejqan, ħalli aħna wkoll nagħmlu din l-esperjenza. Ħalli mbagħad bix-xhieda tagħna nkunu nistgħu inwasslu persuni oħrajn. Interessanti li għalkemm Ġesu ifejja id-deni ta' din il-mara f'din id-dar kien hemm deni moħbi. F'din id-dar kien hemm l-aħwa Ġwanni u Ġakbu li aktar tard il-Ġesu jitolbuh post ta' privileġġ li joqogħdu fuq il-lemin u fuq ix-xelluk. Imma San Mark jurina li l-uniku żewġ persuni li qagħdu fuq il-lemin u fuq ix-xelluk kienu żewġ ħallelin. Hija parti mill-ironija ta' dal-Evanġelju. F'din id-dar kien hemm dan id-deni moħbi li jista' jkun deni fil-Knisja, jista' jkun deni fil-parroċċi tagħna, fl-għaqdiet tagħna, fil-familji tagħna, id-deni ta' awtorità. Meta Ġesu jgħid jiena ma ġej biex inkun moqdi, imma biex naqdi u nagħti ħajti fidwa għall-kotra. Hekk interessanti ħafna din il-ħaġa. Il-fatt li din il-mara qamet isservi, din il-mara hija ġbija vera tad-dixxipulat. Id-dixxiplu huwa dak li jservi, min iservi qed juri l-imħabba tiegħu. Imma aħna nistgħu nservu lil mulej, aħna nistgħu nservu lill-Knisja daqskemm aħna nagħmlu l-esperjenza tal-fejqan tiegħu, tal-qawwa tiegħu. Għalhekk nitolbu ħafnek il-mulej quddiem din is-silta sabiħa kiex iż-żmien il-ħin qed jagħmlu li sinjal li qegħdin noqorbu għandna din is-silta tan sabiħa. Hekk jiena nistedinkom sabiex nerġgħu naqrawha bil-mod. Nerġgħu nomoduha wara daw id-dettalji kollha li tajna issa nistgħu napprezzaw aktar kemm silta ċkejkna imma fiha hemm tant affarijiet. U allura hekk ejjew inqumu bil-wifqa ħalli hekk nispiċċaw bit-talb tagħna. Mulej Ġesu aħna nberkuk u nfaħruka t-tieba kbira tiegħek. Inti li preżentajt lek innifsek bħala tabib li jeħtieġuh dawk li huma morda. Nitolbuk terġa' żżur il-ħajja tagħna, lid-dar tagħna, lill-familji tagħna. Għaliex hemmhekk ukoll hemm id-deni u l-mart li jista' jitfejjaq minnek biss. Mulej Ġesu tħallix li l-ispirtu ta' Ġakbu u Ġwanni jitellef mill-ispirtu tiegħek li hu l-ispirtu ta' qadi li għamilna nixbħu lilek. Inti li ġejt biex taqdi u mhux biex tkun moqdi. Mulej Ġesu għejna biex bl-eżempju biex xhieda tagħna innersqu aktar persuni lejk ħalli tkun inti dak li tfejjaqhom minn dak kollu li qegħdin ibedhom mill-imħabba tiegħek. Dan kollu nitolbuh bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru fil-paċi ta' Kristu.